in komplu il-segwa din għal-meditazzjoni mal-personaġġi bibliċi mill-Antik Testament u mill-Ġdid Testament li jakkumpanjaw dina il-purċessjoni, dina il-pageant li qiegħda toħroġ mill-Knisja Parrokkjali Marija Reġina organizzata mill-pageant group ta' dina il-parroċċa. Il-lut li ħadu lil-Ġesù għand Pilatu ridu illi il-mewt ta' Ġesù tidher waħda skont il-liġi. Għalina l-istess San Pawl, waħda minn l-ittri tiegħu li ħanna tura kollox barra fid-dnub imma l-passjoni tiegħu telat arribna lejn il-passjoni tagħna. U fil-waqt li naraw dawn ix-xejn ta' soldati li bsin sabiħ il-korazzi tagħhom ileqqu bl-ejmu tagħhom jagħtihom dinjità bil-kostumi tar-ris tal-lut tal-awtorità ħalliqsib tagħna. Illum jinfirex mhux biss dak li qegħdin naraw issa, mhux biss dak li seħħ 2000 sena ilu fuq l-orja tal-qorrija appuntu l-Golgota, imma dak illi għadu jisir sal-lum għal xtaru ħafna u ma kkundannati għal mewt ħafna u ma kkundannati bla ġustizzja ħafna m'għandhomx qatt li jitaħħom ħafna m'għandhomx dar li jitaħħom saqaf li jista' jagħtihom kemm qatt li fuqha jistgħu jeqsu u jgħidu dina hija qatti ħafna m'għandhomx omm m'għandhomx missier jista' jgħinhom jista' iħares lehom u jgħożhom ħafna huma realizzax ġieti il-mew ta' Kristu kienet il-preludju tal-mew ta' dan in-nies. Għax faċli tgħid kif ukoll flok dawk in-nies li telgħu fuq il-Golgota jien ma kon jew kien quddiem il-palazz ta' Pilatu jiena ma kontx ngħajjad salbu. Ma jiena kont ngħajjad iħissu ilu mhux il-Baraba. Konna ngħidu illum għall-aspettaturi ngħidu il-mornejlu, il-mornexxek tal-wiċċi, il-mornerfalu s-salib, il-mornesqieħ fit-ilma, il-mornewieżlu, il-mornexxilu l-ara qudden. Ekk konna ngħidu illum fil-ħolm tagħna. Għax min ma jkunx għal Kristu llum. Imma dan qed ninsew dak li kienu li jidlu u li qalhom Kristu. Inutli t-talb tagħkom. Inutli l-penitenza tagħkom. Il-kull bniedem li m'għandux qar tiegħu, il-kull bniedem li ma jaqbilx miegħ għal ħaġa jew oħra. Ma nwettuhiex jew nagħmlu dak biss li jidhrilna jkunu verament insara part-time. Il-Papa Franġisku li qed jerġa' jħeġġiġna biex il-Kristjaniżmu tagħna jsibuh fl-eruq tagħna imma ngħixu fiż-żmijiet tal-lum huwa jħeġġiġna u jgħidilna li ma nistgħux nista' jkun sara, ma nistgħux inkunu nies li nimxu wara dużej fuq dik l-għorja nixfa mitejja l-xemx donna tajba, donna staħbiet, donna sħat għal nistennik il-żerrie, għal nistennik il-sjener, għal nistennik għawna uħut mill-izbaħ poeziji ivvintati maħluqa minn moħħom ma li baqgħu jlistu lejlu lilhom. Jikni jgħidu l-għannittana dan għattalb u għahna n-tennuħum. Jiddispjaċini għalik mulejja. Jiddispjaċini għalik mulejja. Meta samlu bit li timsimer. Ommok għal-dolorata tibki. U dmuħ minna jnejja mirze. Nadrek
o regina tal martri, nadre o aderni o hobri. Ich na will pegen, sie na gut ein Sieg, der Tochroch, mit mir in der Parroccia e dedicata di Maria Regina, narrava gloriosa, narrava Mahbuba, Maleserge e Maria Regina, che ricoglie il mare di circa la salita, il mare di Santa Croazia da Giun, Seif, Mirfila, Alba, il mare di Senegal da Seba Kenyit, da Cristo, Iaffe, Iriete di Genna, Iatina Donna, Angulac, Iet, Lulalla, Messina, Le Ciappandonetni, Iet, Nicolos, Les, Nicoliame, Ufidegni, Mercuri, Dina, Iaffe, Iamar, Le Batit, Adrian, Sare, Regina, E Iamarie, Regina, Tassè, Iciacca, Nicola, Iacchia,
Then the lips are my dumb ugly thing. But Joe, pass the nuts for one. Ei, n-am de dame, ne-a luat bumalea. Enta cu sali, e ca de actamel în miracli. Am alu hef miei, vor să ne băha el. اسمع فوق السليك ويبيت الجنة Thank you.